Meqjus minn ħafna bħala ikona ta' teatru anke ta' drama fuq it-televiżjoni Maltija, żbieħ it-tnejn filgħodu ħalla din id-dinja George Micallef fl-età ta' 76 sena. Imwieled fis-27 ta' Diċembru tal-1943, George kien wiċċ sinonimu fuq Net Television sa mill-ftuħ tiegħu batta programmi popolari bħal Il-ħadd it-tajjeb, Sal-Misraħ u Forċina. Kien anke wieħed mill-preżentaturi li għal ta' snin għala il-maratoni ġbir ta' fondi li jenu biex l-istazzjon itejjeb il-programmi tiegħu. Daħal fil-familja ta' ħafna bis-sem tiegħu f'sensiliet televiżivi u fuq il-palk bħal Sisters, Ingroppi, Il-Madonna taċ-Ċoqqa, Becky u Casey, kif ukoll Fredu l-Fra, Buawieċ u Tzija ta' Karlu fost l-oħrajn. Kien jipparteċipa wkoll f'operetti u għal diversi snin ipproduċa u mexxa is-serata popolari Kanta Napoli. Il-karriera tiegħu fuq il-palk bdiet grazzi għall-laqda ta' drama Ġoventù Kattolika ma' Zjuh Pawlu Xerri u fl-1975 u fetaħ il-Valletta Dramatic Company ma' Paul Mifsud. Ma' din il-kumpanija u ħassib qatt ta' produzzjonijiet tant li baqgħet sinonima għall-operetti mtella regolarment fit-Teatru Manuel. Fost dawk li ħadmu mill-qrib ma' George kien hemm Charles Stroud li deriġa qatt ta' sensiliet televiżivi. U mhux attur biss kien George. George kien kif tgħid entrepreneur tad-divertiment. Vision jiena ħdimt ma' George l-iktar fuq it-televiżjon kemm kont wara l-palk ħafna drabi fuq l-operetti u anke xogħlijiet oħra minn Manuel l-Istitut Kattoliku. Television għalija, yes, li jkollok il-George hija garanzija ta' udjenza vasta. U anke Pawlu Testa li produċa għatta reċti u pantomimi fuq il-palk li fihom ipparteċipa George. Jien għalija personalment, anke li ħadem miegħi ħansemmi li bħala produttur u kollu għanur għalija li jkollok personalità bħal George għal diversi drabi taħdem miegħek għax mhux darba ħadmet miegħi. Tlifna personalità, number one. Issa, tlifna attur u fil-komiċità wkoll min naf kemm daħħaq nies flimkien ma' Hector u oħrajn kemm tappjaġ lin-nies, jiġifieri tilfet Malta naħseb speċjalment minnu dilettant tat-teatru. Fost dawk li ħadmu mill-qrib miegħu wkoll kien hemm Mario Micallef ħuħ stess u wieħed mill-atturi magħrufa sew f'pajjiżna u spjega magħna d-differenza bejn George il-bniedem privat u George il-persuna pubblika. George il-persuna privata totalment differenti mill-ħajja pubblika ta' fuq il-palk. Ħafna nies jiskantaw biha kienu dik għaliex George bniedem riservat ħafna. Mario jispjega kemm kien żmien diffiċli għal George meta fl-2003 tilef lil martu Carmen. Għal George Carmen kienet tfisser kollox, meta ngħidlek kollox, anke fit-teatru. Għall-aħħar ma jkollux miegħu fid-dressing room backstage lil Carmen. Fl-2018, Net Television onora lil George u lil Hector Bruno għas-sem tagħhom fil-medja Maltija, partikolarment fuq l-istazzjonijiet Net. Dakinhar emozjonat, George sellem lil dawk kollha li f'dawn is-snin ħadmu miegħu u anke lil dawk li segwew il-ħidmiet tiegħu. Jrid nirringrazzja kull wieħed u waħda minnkom li tinsabu hawn il-lejla. Ħadd gost niltaqa' ma' wuċuħ li konna ilna snin twal ma niltaqgħu u bħal wieħed istenna li qed nkunu qisna qegħdin familja waħda. Luis Tedesco u Marbek Spiteri kienu fost ħafna li matul is-snin ippreżentaw qatt ta' programmi ma' George. Marbek kienet tafu wkoll fuq il-palk. George Micallef kien maħbub minn kulħadd. Maħbub għad bis-sima li kien iwassal lin-nies. Maħbub mhux biss għall-professjonalità tiegħu imma għall-messaġġ li kien iwassal. Meta kont niltaqa' miegħu Eni professjonalment, pero eni wkoll anke fil-ħajja personali tiegħi. Apparti minn hekk, George kien jitbissem ħafna, kien iferra ħafna nies, però kien bniedem sensittiv ħafna. U kien jibki ħafna, ġifieri forsi l-persuna li naraw aħna dejjem vivaċi dejjem idaħħaq, però kellu bħal kulħadd il-problemi tiegħu. U niftakar xi ħaġa li George kien ħadha verament kbira kienet meta mietet il-mara tiegħu Carmen.
Għal diversi snin, George Micallef kien ukoll segretarju u anke viċi president tas Soċjetà Filarmonika La Valletta tal-Belt, il-każin li tant kien għal-qalbu. Fuq Facebook it-tmexxija tas-soċjetà waslet il-kondoljanzi lil qraba u l-ħbieb ta' George. Minnaħa tiegħu appena sema bl-aħbar, il-President tas-soċjetà Jonathan Grima għamel kuntatt immedjatament ma' wlied George u offrilhom l-appoġġ kollu tiegħu u ta' sħabu f'dan il-mument diffiċli. George Micallef ħalla warajh lill-uliedu Ivan u Robert lin-nisa tagħhom u wliedhom kif ukoll il-ħutu, raba u ħbieb oħrajn li baqgħu miegħu sal-aħħar mumenti. U se jingħata l-aħħar tislima l-erba' b'qudiesa preżenti katavre fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja Kolleġġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta.